Żagħżugħ ta' 25 sena mill-imsida jinsab fil-periklu tal-mewt wara kien involut b'inċident bil-mutur. L-inċident seħħ it-tnejn filgħaxija l-ħabta ta' 8 fit-triq tal-Barrani f'Ħal Tarxin. Mill-ewwel stħarriġ jirriżulta li mutur ta' tip Yamaha R6 misjuq miż-żagħżugħ kellu impatt ma' strutturi li qed jintużaw biex jiġi devjat it-traffiku bħala parti minn proġett li għaddej fiż-żona. Fl-inċident kien hemm involuta wkoll tfajla ta' 19-il sena residenti ir-Rabat li kienet passiġġiera fuq il-mutur. Tim mediku wasal fuq il-post u tal-ewwel għajnuna lill-vittmi li ttieħdu l-isptar Mater Dei għall-kura. Iktar tard it-tfajla kienet ċertifikata li qed issofri ġrieħi gravi. Il-Maġistrat tal-Assa Estrid May Grima kienet informata bil-każ u ħatret numru ta' esperti sabiex jassistu fl-inkjesta. Il-Pulizija qed tinvestiga l-inċident. Intant fis-sigħat bikrin ta' 3 filgħodu tfajla ta' żagħżugħ li weġġet ħallit messaġġ qasir fuq Facebook fejn kitbet żomm idejk fuq namulej. Fl-istess waqt kienu għexieren ħbieb tagħhom li awgurawlhom fejqan ta' malaj l-aktar sabiex il-kundizzjoni tal-ġuvni taqleb għall-aħjar.